Temples of Malta exhibition illi tellajna hawnhekk fil-Rijksmuseum ta' Leiden illi fetħet f'Ġunju u għandha sal-aħħar ta' Ottubru. Hija ċelebrazzjoni ta' arkeoloġija illi għandna f'Malta illi qiegħda hawnhekk ġo dan il-mużew biex igawduha il-pubbliku Olandiż. L-għanijiet tagħna huma varji bħala Heritage Malta, waħda minnhom hija l-promozzjoni tal-wirt kulturali u dak illi propjament qed nagħmlu hawnhekk bil-kollezzjonijiet tagħna, parti mill-kollezzjonijiet tagħna x'għandna ħafna arkeoloġija ovvjament, ħalli jgawduhom ukoll il-barranin u bekk inkunu nistgħu nattiraw ukoll turist kulturali lejn pajjiżna.